Wara 6 snin fil-gvern hemm bżonn ftit anqas minn 5 snin oħra biex l-Isptar Monte Carmeli jitranġa mill-istat prekarju li jinsab fih. Kien Chris Fern innifsu, id-Deputat Prim Ministru, Ministru tas-Saħħa, li ammetta ma' Net News li l-pjan għar ristrutturar tal-Isptar Monte Carmeli beda f'Ottubru li għadda 5 snin u nofs wara li l-Partit Laburista rebaħ il-gvern fl-2013. Aħna il-commitment ta' minnieħ mux illum, il-commitment ta' minnieħ ftit tal-xurilu f'Ottubru fil-fatt meta prezentajna pjan ta' 5 snin. Dan huwa l-ewwel huwa parti minn dan il-pjan ta' 5 snin. Il-Gvern Laburista kellu jieħu l-passi meħtieġa wara li kritika li rċieva fl-aħħar snin minn setturi differenti tas-soċjetà, fosthom riċentement mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Psikjatrija. Din l-assoċjazzjoni kritikat il-fatt li fl-aħħar snin l-Isptar Monte Carmeli tħalla jiddeterjora sal-punt li issa madwar 75% tal-binja għandha strutturi temporanji tal-metall li qed iżommu lis-soqfa milli jċedu. Barra minn hekk partijiet oħra tal-Isptar Monte Carmeli kellhom jingħalqu minħabba biża' ta' ċediment bil-pazjenti spiċċaw intefgħu mrassa fi swali oħra. Sa dan it-tant mistoqsi minn The Times of Malta, il-Ministru Fern ikkonferma li l-Gvern se jkun qed jibgħat 130 pazjent tal-Isptar Monte Carmeli lejn istituzzjonijiet privati. Sassa l-lokajna minnhom 106, palissa ġint il-proċess li nirrekaw ġifieri diskussjoni ma' istituzzjoni privata u ma' NGO biex nirrekaw 24. Kien il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Mentali Mario Gallia li ressa ilment uffiċjali għand l-Ombudsman dwar is-saħħa Charles Messina biex jinvestiga din ir-relokazzjoni. Dan kif u xjentifikament ippruvat li meta l-anzjani jiġu sforzati jirrelokaw tiżdied l-inċidenza tal-konfużjoni, id-delirju, il-fissazzjoni u l-mewt, l-aktar fost dawk li jbatu mid-dimensja fost l-oħrajn.